Żewġ Marokkini Mohammed Annas Boulam ta' 37 sena li jgħix ħaż-Żebbuġ u Ħażur Ħadumi ta' 26 sena li jgħix f'Taslima u Dona Borċi Berras il-Maltija ta' 29 sena li m'għandix fejn tgħix inżammu arrestati wara li ġew akkużati fil-qorti brabta mal-ħoldab minn ħanut tal-ġojellerija fiż-Żurrieq. Is-serqa seħħet nhar il-ġimgħa li għadda fil-għaxija fit-triq Dun Giuseppe Zammit. It-tlet akkużati tresqu fost oħrajn fuq 8 atti ta' akkuża li jinkludu attentat ta' qtil li żammew lill-vittma kontra il-volontà tiegħu u akkużi ta' serq. Fil-konfront ta' Borċi Berras wieħed wkoll kien hemm akkużi li kisret kundizzjonijiet imposti mill-qorti u li hija reċediva. Il-prosekuzzjoni mmexxija minn żewġ avukati mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u 4 spetturi tal-Pulizija. Spjegat li nhar il-ġimgħa għal ħabta 7:30 filgħaxija daħal rapport fl-Asta tal-Pulizija taż-Żurrieq dwar serqa li saret minn ħanut fl-istess lokalità. Minnu fih marru l-Pulizija fuq il-post fejn sabu lil vittma Joseph Karabot ta' 67 sena mill-Fgura maqful fil-ħanut li kien imsakkar. Aktar tard ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Ġi spjegat li fl-investigazzjonijiet il-Pulizija elevat filmati minn kamras tas-sigurtà biex ġew identifikati l-akkużati. Il-ħadd fil-għaxija il-Pulizija marret biex tarresta li 3 imputati minn dar f'Taslima u dawn ippruvaw jaħarbu iżda nqabdu minnu fih mill-Pulizija. It-tnejn wan jużvela l-identità tal-Maltija li diġà għandha numru ta' każi simili li ġiet akkużata bihom it-tlieta. Waqt li l-akkużati wieġbu li mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom, l-avukati difensuri m'għamlu l-ebda talba għal ħelsi mill-arrest b'dan ifisser li kellhom jinżammu arrestati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-qorti ippreseduta mill-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo ordnat protezzjoni fil-konfront tal-vittma. Qabel bdiet din is-seduta xejn it-tlet akkużati iddaħlu fl-awla numru 12 Dona Borċi Berras ħebbet għal wieħed mill-imputati u bdiet toffendih u kellha tiġi imrasna mill-pulizija li kienu preżenti.